Il-Parlament approva fi stadju tat-tieni qari l-abbozz ta' liġi li jġib l-ugwaljanza fiż-żwieġ. Il-vot ittieħed wara dibattitu li ra rappreżentanti tal-Gvern jitkellmu b'konvinzjoni dwar il-bżonn ta' din il-liġi biex iġib aktar ugwaljanza fil-pajjiż. B'kuntrast kelliema tal-Oppożizzjoni baqgħu sal-aħħar jattakkaw partijiet differenti tal-liġi anke jekk il-Partit Nazzjonalista qal li se jivvota favur. Saħansitra ftit wara li l-kap tal-Oppożizzjoni qal li dwar din il-liġi m'hemmx vot ħieles kif talbu xi wħud, id-deputat Edwin Vassallo xorta qam jiddikjara li rrid jirreġistra vot kontra kif kien diġà ħabbar fid-diskors tiegħu. Sur President, jiena nixtieq niddikjara li se nivvota kontra din il-liġi għax għalija din il-liġi fil-kontenut tagħha huwa moralment inaċċettabbli u għaldaqstant la darba hija deċiżjoni, id-deċiżjoni tal-vot hija issue morali, materja ta' kuxjenza, jiena nagħżel li nivvota skont il-kuxjenza tiegħi. Il-vot finali dwar din il-liġi issa se jittieħed nhar l-Erbgħa 12 ta' Lulju u fuq is-sit gameolta.com intqal li mistennija ċelebrazzjonijiet kbar li dettalji dwarhom se jitħabbru fi żmien li ġej. Ċelebrazzjoni li tfakkar f'dik wara li għaddiet il-liġi tal-Unjoni Ċivili fl-2014, iżda qabel jittieħed dak il-vot, il-liġi tkun diskussa fi stadju ta' kumitat bil-Prim Ministru ddikjara f'isem il-Gvern li mhux se jaċċetta ebda emenda li tħalli differenza bejn tipi differenti ta' koppji. Sur President, mhux ħanaċċettaw l-ebda emenda li tagħmel differenza bejn koppji eterosessuali u koppji LGBTIQ. Iktar minn hekk żied il-Prim Ministru din il-liġi li għandha twassal għal drittijiet oħra. Mod speċifiku ħafna dan il-Gvern għandu mandat elettorali biex jimmodernizza il-liġi tal-IVF u għandna liġi tal-IVF illi minnha nnifisha tiddiskrimina kontra persuni gay. Dik id-diskriminazzjoni aħna fl-intenzjoni tagħna li nkunu qegħdin inneħħuha. Fuq kollox qal il-Prim Ministru fejn tidħol l-ugwaljanza m'hemmx kompromessi għax dan hu punt ta' prinċipju. Li dan huwa gvern ta' prinċipji u aħna se nivvotaw b'qalbna għax inħossuha, b'moħħna għax nifhmuha u bil-kuxjenza tagħna favur żwieġ indaqs għal kulħadd. Grazzi, Sur President.